Ġesu jiltaqa' man-nisa ta' Ġerusalemm. Ħsieb minn priġunier. Fil-passat kont naħseb li ħajti mhijiex ħajja mingħajr id-dnub. Id-droga kienet waslitni biex inweġġa' lil ħafna nies u l-aktar dawk il-persuni l-aktar eżies għalija. Id-dnub kien xi ħaġa stabbli fil-ħajja tiegħi. Xi ħaġa maquda man-natura tiegħi. Imma llum naf li għandu l-konsegwenza tiegħu. Naf xi tfisser tkun irbogħod minn dawk li tħobb. Naf xi tfisser titlef il-libertà. Naf xi tfisser tkun imweġġa, tħossok żejjed, ġejt bi żball, id-dinja aħjar mingħajrek. Din id-tbatija għall-mument komplit timgħini rabja lejn Alla, lejn nnifsi u lejn is-soċjetà. Imma meta ġejt mitlub nikteb dan il-ħsieb, kelli ċans nirrifletti fuq id-tbatija u s-sagrifiċċju ta' Ġesu. Bħan-nisa ta' Ġerusalemm, fil-passat kont fil-ġenb ta' triq. Nitħassru u forsi jiġbidri xi dema, imma daqshekk. Ma nafx kif illum qed nirrealizza li dak kollu għamlu għalija. Ma jistħoqlix, m'għandix nofri gura lil Alla. Kull ma nistantih huwa l-istess dnub tiegħi. Forsi mhux ġenri tara persuna tbati mobbija bis-salib u flok tgħinha tkompli tabbi toqgħod fuqha. Mhux intom toħduli ħajti, imma jiena nagħtiha minn rajja għal Ġesu. Mhux ta' kemm ma rrifjutax is-salib, imma ġie għalhekk. Twieled biex imut, mewt frott l-imħabba. Għalhekk inħoss li rrid nagħtih id-djufija tiegħi, id-dnub tiegħi, il-weġġat tiegħi, il-passat ikraħ tiegħi, l-indifferenza tiegħi u dak li bih weġġajt il-ħadd ieħor. U naf li hu jaċċetthom bl-imħabba u jsammarhom ma' dak is-salib biex isiru għalija u għal ħafna okkażjoni ta' fejqan.